Il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li l-Gvern mhux se jżid it-taxxi wara l-budget li jtressa it-tnejn fil-Parlament. Dr. Muscat qal dan meta mistoqsi mill-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista jekk il-Gvern hux se jżid it-taxxi matul is-sena. Bħalma ġara fis-żmien Gvern Nazzjonalista aħna ma nżidu t-taxxi. Ma nżidux taxxi. Mistoqsi jekk il-kumpens għall-għoli tal-ħajja jinkludix iż-żidiet fil-prezz tal-ħobż u l-ħalib, Dr. Muscat tenna l-mekkaniżmu tal-kola huwa maqbul bejn l-imsieħba soċjali, madankollu ħeġġiġhom jistennew sa tnejn li ġej. Għandek il-kalkolu tal-kola li huwa immaneġġjat permezz ta' kalkolu li jsir biftehim mal-unions u ma' min jħaddem. Ġifieri il-kalkolu tal-kola wieħed ma jistax joqgħod jilgħab bih. Inti stenna nhar it-tnejn u tara. Mistoqsi dwar id-deċiżjoni tal-Bank HSBC li jagħlaq numru ta' ferat, Dr. Muscat saħaq fuq diskussjonijiet importanti li l-bank mistenni jkollu mal-komunitajiet lokali sabiex jibqa' jingħata servizz anke lil dawk li jsibuha diffiċli biex jagħmlu użu minn servizzi bankari online. Kollhom diskussjonijiet mal-komunitajiet fejn ħajkun qegħdin jagħlqu dawn il-branches mħabba dawk il-persuni forsi mhumiex IT literate li ma jużawx l-ATMs, ħafna minnhom anzjani, li ħajkollhom problema biex jikkaxxew forsi ċekkijiet u hekk. Il-Prim Ministru nota wkoll li diġà hemm banek jidhru interessati li jimlew il-vojt li se jħalli l-HSBC f'dawn l-ibliet u l-irħula. Naf li hemm banek oħra u istituzzjonijiet oħra li qegħdin jitħarsu biex jitlu f'dan l-ispazju, nieħeġġiġhom biex jitlu dan l-ispazju ma jdumux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.